Waqt kunċerti li sar il-bieraħ fil-għaxija fil-Ministeru tal-Affarijiet Barranin ġew ippreżentati donazzjonijiet għall-vittmi tat-terremot tal-Abruzzo. Segwu dettalji fis-servizz. Il-Ministeru tal-Affarijiet Barranin flimkien ma' numru ta' kunsilli lokali ippreżentaw id-donazzjonijiet tagħhom għall-vittmi tat-terremot li seħħ fl-Abruzzo fis-6 ta' April li għadda. Dan it-terremot kien ħalla kważi 300 persuna mejta u eluf oħra mingħajr saqaf fuq rashom. Waqt kunċert li sar fil-Ministeru tal-Affarijiet Barranin mill-Korawċi Skola Cantorum Jubilate, il-Viċi Prim Ministru, Ministru tal-Affarijiet Barranin Tonio Borg, ippreżenta donazzjoni lill-Ambaxxatur Taljan għall-Malta Paolo Andrea Trabalza. Il-mistednin għal-kunċert kienu jinkludu presidenti emeritus, ambasċaturi, organizzazzjoni taljani f'Malta u membri tal-korp diplomatiku. Din l-inizjattiva tal-Ministeru tal-Affarijiet Barranin hija parti mill-impenn kontinwu tiegħu li joffri assistenza lil dawk fil-bżonn. Wara li seħħ it-terremot il-ħaddiema fl-ambaxxata Maltija f'Ruma tawlajnuna kollha tagħhom liċ-ċittadini Maltin fiż-żona. Is-solidarjetà tal-Maltin ma' dawk mill-quta mit-terremot ġiet apprezzata mill-Ministru tal-Affarijiet Barranin Taljan Franco Frattini li xarilu bagħat ittra lill-Gvern u lill-poplu Malti.